Il-kap nazzjonalista Bernard Grech ma kellux skuża differenti minn dik li uża sissa, jiġifieri li l-affarijiet jieħdu żmien dwar il-preżentazzjoni tal-kontijiet finanzjarji biex ma jibqax jikser il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Fil-fatt il-Partit Nazzjonalista baqa' qatt ma ppreżenta l-kontijiet finanzjarji annwali tiegħu mindu Grech laħaq kap tal-Partit Nazzjonalista f'Ottubru tal-2020. Dan minn barra li qiegħed lura wkoll fil-preżentazzjoni tar-rapporti tad-donazzjonijiet li jirċievi fil-ġabrit li jagħmel u l-flus li jirċievi permezz tal-iskema sigrita ta' ċedoli PN. Mistoqsi dwar dan il-fatt Grech qal li l-affarijiet jieħdu żmien minkejja li kienu stess li mal-Kummissjoni Elettorali talab estensjoni u aktar żmien biex jissottometti l-kontijiet awditjati. Imma anke dak iż-żmien qabeż u aktar minn xahar wara l-affarijiet għadhom fil-limbu. Tista' tgħidilhom il-kontijiet ikollu lesti 15 xhur pereżempju. Diġà għedlek l-affarijiet isiru bis-serjetà, ġifieri jekk ikollhom bżonn iż-żmien kif ovvjament ikollhom bżonn iż-żmien, jieħdu dak iż-żmien. L-iskużi li ma kellux awdituri Grech issa biddilha f'waħda li kellu bidla fl-awdituri. B'osservaturi jgħidu li l-Partit Nazzjonalista għajla sab nies lesti jiffirmawlu jitfgħu isimhom fit-taħwit tal-finanzi li għandu l-partit. Kien hemm bidla fl-awdituri. Bernard Grech ġie mistoqsi wkoll dwar ir-riżenja tas-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino li taħtu il-Partit Nazzjonalista baqa' qatt ma ppreżenta l-kontijiet finanzjarji tiegħu u Grech malajr rema lil Piccinino għax qal li issa jrid xi ħadd li hu Jordan Sheikh. Tajjeb li jkun persuna witi, għanuża dak l-aġġettiv. Dwar il-kariga tas-Segretarju Ġenerali issa l-affarijiet huma aktar ċari u kif kien żvela One News fl-aħħar jiem kollox hu lest biex il-kariga joħodha l-eks deputat ta' Gonzi PN, Karl Guder. Grech ma kellux għażla għajr li joqgħod għal dik id-deċiżjoni mogħtija lilu minn nies bħal Claudio Grech, il-filjozz ta' Ostingat, u deputati bħal Beppe Fenekadami u Carola Aquilina. Grech mhux lil Piccinino biss rema iżda ġab mill-BirdLife lill-eks kap tal-aħbarijiet ta' żmien Gonzi Nathaniel Attard u d-direttur li kellu James Aron Ellul tefgħu librar fl-istamperija. Neħitu James Aron. Inti tifhem naħseb illi dejjem ikun hemm żvilupp.